Fi sforz sabiex il-kap nazzjonalista Adrian Delia jitneħħa minn kap tal-Partit, il-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil qiegħda tuża l-mezzi kollha sabiex id-diskussjoni politika tkun fuq l-inkwiet u s-sitwazzjoni miżerabbli li jinsab fiha l-Partit immexxi minn Delia. Din id-darba kien imiss li jidħol fix-xena l-qassis Joe Borg li kien ukoll iservi ta' konsulent fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista. Fil-programm li għandu fuq il-portal tal-knisja Newsbook huwa ħass li għandu jiddedika parti mill-programm biex jitkellem dwar il-futur ta' Adrian Delia fil-Partit. L-ewwel suġġett li nitkellmu fuqu u suġġett ta' diskussjoni politika fil-pajjiż, il-kontroversi li qed iqumu minn qed ħaġa u minn qed oħra. Dwar Dr. Adrian Delia, kap tal-Partit Nazzjonalista minn jgħid li għandu ir-rizenja. Qal li mhux l-ewwel darba li attenda għal protesti organizzati minn gruppi bħala Occupy Justice. Saħansitra darba minnhom attenda minn Richard Kakija Karwana għal protesta li saret f'Taslima mill-istess grupp li għall-iktar minn darba qal li Adrian Delia għandu jirriżenja minn kap. Dan għax kif allegat minn Defni Karwana Galizja, Adrian Delia daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. Jekk tiftaħ il-gazzetti, u mhux biss jekk tiftaħ il-gazzetti, għax li qed jintuża ħafna f'dan l-argumentu anki fil-kritika u fuq l-attakki se jkollhom nitrid. Isma' Dr. Adrian Delia għandu ir-rizenja. Fil-programm intervjena l-opinjonista qrib il-Partit Nazzjonalista u l-fazzjon ta' Simon Busuttil, Ranier Fsadni. Huwa kien skjett u qal li Adrian Delia m'għandux futur. Adrian Delia bħala kap ta' partit m'għandux futur. Il-programm ta' Joe Borg jingħaqad ma' tentattivi oħra li qegħdin jagħmlu l-fazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil biex Delia jitneħħa minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.